Eros Gallia ta' 36 sena miż-Żejtun u xofir tal-ambulanzi tressa l-qorti akkużat bil-qtil involontarju tan-nursing aide Joseph Grech f'aċċident ta' traffiku li seħħ fil-25 ta' Mejju li għadda ftit barra mill-isptar Mater Dei u wieġeb mhux ħati għall-akkużi li saq bla d-doċċ li kkawża l-mewt ta' Grech u li weġġa gravi wkoll il-Marija Miron, rumena ta' 54 sena fl-istess aċċident. Il-prosekuzzjoni kienet immexxija mill-Ispettur Daryl Farr u l-Avukat Darlene Grima mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali waqt l-Avukati Veronik Dalli u Dean Healy assistew lill-akkużat. Għal-familja tal-vittma deru l-Avukati Franco De Bono, Marion Camilleri u Marija Navarro, fil-waqt li l-Avukati David Bonello u Joseph Borda deru għal Marija Miron. Fil-qorti Jordan Azzopardi ta' 35 sena magħruf bħala l-ġabo ta' Malta ġie akkużat li tannar lil żewġ karozzi u ġie akkużat ukoll possess ta' pistola misruqa, droga, kokaina u kannabis, ksur tal-paċi pubblika u li sar riċediv. Il-prosekuzzjoni informat fil-qorti li bdiet tinvestiga ħruq ta' karozza fis-sigħat bikrin tal-5 ta' Marzu li għadda fi triq il-Gardier f'Marsa Scala, malli waslu fuq il-post in-nirien kien diġà mferex ukoll fuq karozza oħra. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Charmaine Gallia semet kif il-Pulizija identifikat il-karozza użata fir-reat għax kienet simili għal dik identifikata fi ħruq simili f'Ħażabbar f'Novembru li għadda fejn aktar tard magħruf li din kienet tal-eks sieħba ta' Azzopardi. Din kienet qalet il-Pulizija li għalkemm irreġistrata f'isima l-karozza kienet qed tintuża minn Azzopardi. Waqt li Azzopardi wieġeb mhux ħati għall-akkużi u nżamm arrestat bil-qorti tordna wkoll l-ifriżar tal-assi tiegħu u toħroġ protezzjoni għas-sidien tal-vetturi involuti. Azzopardi li kiser difru kemm il-darba mal-ġustizzja fil-passaġġi arrestat u akkużat diversi drabi inkluż fuq traffikar ta' droga. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-Ispettur Xomponi bl-assistenza ta' Dr. Daniel Tabone u Dr. Joseph Camilleri Azzarov mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Għall-akkużat deru l-Avukati Franco De Bono, Marion Camilleri u Charles Merċieqa.